Bisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Merħba Eccellenza President tar-Repubblika, Onorevoli Prim Imħallef, Onorevoli Ministru, Byron, Kamilleri, insellem ukoll lill-Kummissarju tal-Pulizija. I would like to greet members of the Diplomatic Corps. Thank you for your kind presence this morning. U l-membri kollha tal-Korp tal-Pulizija ħna niċċelebraw il-206 anniversarju mit-twaqqif tal-Korp. Il-motto tal-Korp jitlob il-Alla li jmexxiju Domine dirige nos.
mexxina int. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba minħabba djufija tagħna ma ħallejniex imexxina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dunubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla l-fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għati għena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna li xogħol idejna. Eluq tal-ktieb tal-profeta Ħosea. Erġa' dur Iżrael lejn il-mulej Alla tiegħek għax inti tfixkilt minħabba fi ħżunitek. Ħudu kliem magħkom, duru mill-ġdid lejn il-mulej u għejdulu. Inti tneħħi l-ħażen kollu, ilqa' tajjeb u rroddu froċċ ftejna. L-Assirja ma salvaniex, fuq żiemel aktar ma nirkbux. Lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna li x-xogħol idejna. Għandek lil tim issib il-ħniena, naħfrilhom għad li xewxu kontrija. Min qalbi nħobbhom għaliex il-korla tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jingħad ikun għal Iżrael bħal nida, ħajiftaħ bħal ġilju, eruq u jxenxel bħal siġar tal-luq, jinfirxu r-rimjiet tiegħu. Żbuħitu ta' siġra taż-żebbuġ u jkun ifewwaħ qisu l-Libanu u jerġgħu jiġu jagħmru taħt id-del tiegħi. Isiru qishom ġnien, isibuha qishom dilja, imbit tal-Libanu tkun tistħajjilhom. X'għandix naqsam mal-idoli, Efraim? Kont jien li weġibtek u jien inħarsek. Għalik jien bħal ċipressa, dejjem tħaddar, minni tikseb il-frott. Kull min hu għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ, ħajarafhom kull min hu bil-għaqal, għax il-mulej it-triqat tiegħu dritti, il-ġusti jimxu fihom. Iżda jitfixklu fihom il-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Ikollok ħniena minni o Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħares ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtijiet tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. L-ilma u nissaffa, aħsilni aktar u mis-silġ nibjat. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Rodli l-għena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Alleluia, alleluia, alleluia.
l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għall-verità kollha u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-Mulej ma'kom. Għadim l-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Araw, jiena qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb il-pup. Kunu mela għaqlin bħal sriep u saffin bħal ħamiem. Oqgħodu attenti mill-bnedmin għax qed jerħukom f'idejn il-qrati, jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, itellgħukom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda quddiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom, tinkwetawx ruħkom kif ser titkellmu jew x'se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' Missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa jwasslu lil xulxin għall-mewt u l-missier lill-ibnu u l-ulied iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tanqatalhom għall-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Jekk jippersegwitawkom f'belt, aħarbu f'oħra. Tassew ngħidilkom ma tkunux dortu l-bliet kollha ta' Iżrael sa ma jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-Mulej. Permettu li napplika il-kliem ta' Ġesu lill-Apostli għal membri tal-korp, mhux għal kummissarju biss ovvjament, imma għal membri kollha. Ġesu iħares lejn l-Apostli tiegħu, jifhem li l-qudiem se jkollhom ibagħtu ħafna, fil-fatt parti kbira mill-Vanġelu li qrajna mill-kapitlu 10 ta' San Mattew jitkellem fuq il-kuntest ta' persekuzzjoni u l-Knisja għaddiet matul iż-żminijiet minn dawn il-momenti koroħ ta' dlam u apparti mid-destin tagħha li tilqa' wkoll ir-rifjut ta' min ma jridx jaċċetta l-istedina tal-Mulej. Qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lill-pup. Kunu mela għaqlin bħal sriep, safjin bħal ħamiem. Interessanti li f'din it-tixbija ta' Ġesu hemm 4 annimali. Ġesu jinqeda bid-dinja ta' madwarna u jażel 4 annimali biex jiddeskrivi il-messaġġ u jwassal il-messaġġ li jrid jgħaddi. In-naċ, lill-pup, is-sriep, il-ħamiem. Vers 1 jissemmew daw l-4 annimali. Kważi żu, xkejken. Id-dixxiplu huwa naġa għaliex għal Ġesu il-ħaruf ta' Alla. In-naċ huma
id-disċipli tiegħu. Jiena raj it-tajjeb. In-naċ tiegħi jarfu lili, jisimgħu leħni, għan-naċ tiegħi nagħti ħajti. Id-disċiplu għandu din il-persważjoni, din il-konsapevolezza li huwa parti minn familja kbira li qed tissielet biex tagħmel l-għażliet it-tajba. Mhux dejjem irnexxielna. Il-kol kemm aħna nafu kemm aħna dgħajfin. Il-kol kemm aħna ngħaddu mill-umiljazzjoni li l-ideal li nittamaw għalih mhux dejjem nilħquh. Jaħalmu lej ħares ukoll lejn l-intenzjoni. Imma iridna nażlu li nkunu miegħu. Din hija għażla li l-mulejjed jitlob minn kull wieħed u waħda minna. Li nħalluh imexxi li jkun ir-raj tagħna qed nibatkom bħal naċ. U qed jibatna imma qalb lil pup. U wieħed jistaqsi imma liema raj se jibgħat in-naċ tiegħu qalb lil pup f'kuntest ta' periklu mortali. U hawnhekk hawn ir-realiżmu ta' Ġesu. Mhuwiex se jgħid isma' jiena se npoġġikom f'bozza u se tkunu dejjem naċ perfetti. Ir-realiżmu ta' Ġesu jippreparana għad-diffikultajiet tal-ħajja, għall-isfidi li jiġu minn barra u anke minn ġewwa. L-ikbar traġedja għall-merħla hija meta l-lupu issibu ġewwa mhux barra. L-ikbar traġedja l-merħla hija meta fost in-naċ ikun hemm il-pup li bsin ta' naċ. U din hija realtà li l-umanità ikollha taffaċċa f'kull perjodu tal-istorja tagħha. Kunu mela, Ġesu għalkemm qed jibatna u qed jaraf li se nkunu f'sitwazzjonijiet ta' periklu u l-korp u jipprova jippreveni id-delitti u fejn hemm suspett raġonevoli jinvestigahom bil-ħeffa u mingħajr ma jħares lejn l-uċuħ, jifhem li qed jagħmilha mal-il-pup. L-ebda kriminal mu lest jagħti lill-korp xi discount. Anzi, ix-xogħol tagħhom huwa li jħabbtukom kemm jista' jkun. U intom tridu tkunu preparati. Il-mulej jgħid hemm bżonn li jkollkom l-għaqal tas-sriep imma wkoll is-safa tal-ħamiem. Is-serb huwa għaqli mhux biss għaliex jaf jitkaxkar u jkun below the radar kif ngħidu, imma għaliex ukoll kapaċi ineħħi il-ġilda tiegħu u jibda mill-ġdid. Din il-kapaċità tal-għaqal li tajnek tirrifletti fuq is-sitwazzjoni u tadatta. Il-korp kultant jinqabad unawares għaliex forsi ma jkunx ippreparat jadatta ruħu għal sitwazzjonijiet u tip ta' kriminalitajiet ġodda. Ma l-għaqal huwa li aħna nkunu preparati. Li konna l-għaqal ta' min qed jifhem imma jaġixxi. Mhuwiex ir-rwol tal-korp tal-Pulizija jorbot idejh u jistenna li l-bajtra taqaf ħalqu. Is-safa tal-ħamiem huwa li aħna nagħmlu kollox skont il-ġuramenti li ħadna. Is-safa għal membru tal-korp tal-Pulizija tibda mis-safa
tal-intenzjoni u l-integrità tal-emil. Intom ħadtu ġurament tal-lealtà lejn ir-Repubblika, lejn l-ebda partit politiku, lejn ir-Repubblika. U intom għaddejja tar-Repubblika u tal-ebda poter ieħor. Arroganti kemmu arroganti, violenti kemmu violenti. Intom il-garanzija tagħna iċ-ċittadini li ħadd mu il-fuq mill-liġi bħalma jgħidu tajjeb il-paġni imberkinu Quddiesa tal-kodiċi tal-etika tagħkom. Jiena kelli xorti li fil-bidu ta' snin design niltaqa' ma' diversi membri tal-korp fuq diversi livelli u naqsam magħhom l-etika, lezzjonijiet tal-etika. Nieħu pjaċir li dan huwa xi ħaġa li għadha ssir fil-formazzjoni tal-membri tal-korp. Dak iż-żmien ma kienx hemm kodiċi tal-etika kif nafuh illum. Jiena l-aħħar verżjoni li sibt disponibbli hija dik tal-2002 li wara kollox kienet qed tirrispekkja anke indikazzjonijiet tal-Kunsill tal-Ewropa dwar il-kodiċi tal-etika tal-Pulizija. Ta' min jerġa' jiflieħ dan id-dokument importanti? Ta' min ukoll regolarment wieħed jagħmel l-eżami ta' jekk il-prinċipji tant tajbin fil-kodiċi tal-etika tal-Korp tal-Pulizija u mhix qed jitħaddmu kollha u b'impenn. Wara kollox, l-għaqal u s-safa tal-Korp tal-Pulizija jissarfu fl-implementazzjoni ċara u bla tlaqliq tal-kodiċi tal-etika. Jiena nitlob ħafna għalikom. Nitlob għalikom mhux mingħajr interess personali, għaliex bħala ċittadin kwalunkwe inħares lejkom bħala l-garanzija tal-ordni fis-soċjetà u tar-rispett tal-liġijiet. Il-mulej ikun l-għaqal u s-safa tagħkom. Mulej Alla tagħna fil-mamudija li int tajtna l-ispirtu tiegħek li bih nistgħu ta' bilħaq insejħulek missier. Immexxija minn dan l-ispirtu nitolbuk missier tilqa' dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja Universali u l-mexxejja tagħha u dawk kollha li għandhom xi forma ta' tmexxija fil-Knisja biex tagħtihom l-Ispirtu Quddies tiegħek biex jarfu jmexxuna fit-triq tal-Evanġelju nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żejjen mulej bl-erf u tjieba tiegħek il-mexxejja kollha tagħna u għamel li jfittxu d-dawl tiegħek ħalli jarfu jaqdu dmirijiethom bil-ġustizzja, bl-imħabba u bl-onestà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-uffiċjali u l-membri kollha tal-Korp tal-Pulizija biex inti tħarrishom mill-perikli tar-ruħ u l-ġisem matul il-qadi ta' dmirijiethom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-bżonnijiet tal-eżiż u l-familjari tal-Pulizija biex il-mulej jibirikhom u jagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżiż mejtin
b'mod partikolari kollegi tagħna fil-korp tal-Pulizija u dawk li mietu waqt il-qadi ta' dmirijietom biex inti Mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem u l-faraġġ lil familjari ħajjin tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek. Biex fisem ibnek il-Aziz inkatru l-emejjel tajba tagħna bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta Mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Mulej missier Quddies, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nirrodulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li biħamilt kollox li nbattulna bħala Salvatur u Feddej mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġu. U għatem irrida tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħem wieħed intennu Quddies, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sewwint Mulej,
inti lajn ta' kull Quddiesija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal voks ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħoqs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nħlu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali il-membri tal-Korp tal-Pulizija li ħallewna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apposti tiegħek, nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa. Xi saċerdoti sa jinżlu jqarbnu dawk li jixtiequ jirċievu l-Ġesu Ewkaristija jibqgħu bil-wieqfa. Nirringrazzjawkom.
se nitlob issa talba li kull nhar ta' Ħadd waqt il-Quddiesa fil-kwartieri ġenerali u kull okkażjoni li jkollna bħala membri tal-korp nitolbuha flimkien. U nixtieq nistieden lilkom ilkoll issa waqt li jiena nkun qiegħed naqra intom tajduha f'qalbkom. Alla li tista' kollox. Is-seta kbira u l-erf bla tarf tiegħek ħadnu l-ħolqien kollu. Ħu ħsieb il-Pulizija kollha u daw kollha li dmirhom u li jaraw li l-liġi tkun imħarsa. Ħarishom il-perikli tar-ruħ u l-ġisem huma u jaqdu dmirhom. Nitolbu ktejnhom iżommu it-toroq l-familji tagħna moħħhom mistrieħ bil-lejl u bin-nahar. Inħalluhom lok fi ħsiebek il-ħin kollu, għax dmirhom kultant jaf ikun perikolus. Għatihom is-saħħa, l-għajnuna u l-ħila neċessarja fil-ħidma li jkollhom jagħmlu ta' kuljum. Alla maħbub, ħares il-dawn l-irġiel u nisa qalbina bħarsin mis-seta bla tarf tiegħek u għamel li wara li jkunu għamlu dmirhom jerġgħu jingħaqdu qawwija u sħaħ mal-familji tagħhom. Dan nitolbuh bl-interċessjoni ta' San Mikil, protettur tal-Pulizija. Amen. Gentlemen, nitlobkom issa qumu bil-wifqa għall-innu nazzjonali. Nitolbu. Issa li mtlejna bajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tatina d-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu infaħruk bi Kristu Sidna. Fisem il-Kummissarju Sir Angelo Gafall, uffiċjal membri kollha tal-Korp, nixtieq nirringrazzja lill-Eċċellenza tiegħu l-President tar-Repubblika Sinjura Vella li onorajtuna bil-preżenza tagħkom. Grazzi l-Monsinjur Arċisqof li ppresida din il-konċelebrazzjoni l-Provinċjal tagħna l-Kapuċċini u r-Reverendi konċelebranti u lilkom il-mistednin distinti li ġentilment ilqajtu l-istedina tagħna llum. L-aħħar ringrazzjament il-Monsignor Zamit McCain, prorettur ta' dan il-katedral u kull min tassem tiegħu biex għamilna din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija f'jum il-Pulizija. Intom ġentilment mitluba biex wara l-barka ta' Monsignor Arċisqof nibqgħu bil-wifqa sakemm il-ġdid jarġgħu il-kalers tal-korp joħorġu fi-skiet. Grazzi. On behalf of the Commissioner of Police, Mr. Angelo Gaffa,
officers and members of the Malta Police Corps, I would like to thank all our distinguished guests for joining us today for this celebration. Your presence here with us is very much appreciated. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.